Tlestit fażi oħra mill-proġett tar-restawr tal-Knisja Arċiprotali ta' Santa Katarina tal-Ixandra fiż-Żejtun. Dan fi proġett mid-Direttorat tar-Restawr b'investiment ta' 150,000 euro u li tlesta f'6 xhur. Ir-restawr ħasseb madwar 650 metru kwadru fuq in-naħa tat tramuntana tal-Knisja u jsegwi restawr li sar fl-2018 fuq in-naħa tan-nofsinhar. Il-perit responsabbli mill-proġett Defni Fenix spjegat li l-ġebla tal-faċċata kienet fi stat tajjeb ħafna, iżda nuqqas ta' xemx ħalla impatt ukoll fuq il-ġebla. L-ikbar sfida li kellna li peress li dil-faċċata tħares li tramuntana u ma tantx tara xemx, kellha ħafna depożit ta' dak li aħna ngħidulu biological growth. Illi kien diffiċli biex jitneħħa u tneħħa kollu bl-idej biex ma ssirx ħsara lill-ġebla. Spjegat ukoll li l-ken li joffri dak li hu magħruf bħala Katedral tal-Vant jattira l-ħamiem. Il-Ministru għall-Kultura u Mbonniċi fisser kif dan il-proġett huwa wieħed minn 80 proġett li jinsabu fi stadji varji. Fisser kif dan it-tip ta' impenn juri d-dedikazzjoni biex jiġi mħares il-wild kulturali Malti. Ħabbar ukoll li wara l-festa ta' Santa Katarina f'Ġunju li ġej se jistoktaw ix-xogħlijiet din id-darba fuq il-faċċata u l-kampnar. Għat-tielet sena konsekuttiva se nkunu qed nirrestawraw parti minn dan il-katedral sabiħ li hawn fiż-Żejtun. Din id-darba se tkun l-iktar parti li naturalment tolqot il-għajna xi l-faċċata prinċipali biż-żewġ kampnari rispettivi. Dan huwa proġett li se jibda wara kif tispiċċa l-festa taż-Żejtun. Din il-fażi hija mistennija li tieħu madwar sena biex titlesta b'investiment ta' madwar 355,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.